Il-mulej Alla tagħna. Mulej wieħed hu. U int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Forsi l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi jekk xi ħadd kellu jisaqsini int kif tħobb lill-mulej? Tkun li jiena xi nħobbu immorru l-qoddies għal ħadd. Imma xi tirrifletti ftit fuqha, naħseb li l-imħabba li bija għandna nħobbu lill-mulej għandha tkun ferm aktar wiesa minn hekk. Nemmen li biex wieħed iħobb verament lill-mulej irid jimxi fuq it-tagħlim tiegħu. Ħobb lil-lajrek, itma' l-minu bil-ġuħ, isqil minu bil-għaġġ, ilqa' lill-barrani li lbes il-minu weri, żur lill-marid jew il-minet fil-ħabs. Dan ifakarni f'esperjenza ta' volontarjat li konna għamilna grupp ta' żgħażagħ mill-parroċċja tagħna tal-Qala ġewwa l-Albanija numru ta' snin ilu. Esperjenza li fija provajna ngħinu ftit lil min ma kellux saqaf fuq rasu, lil foqra, lil morda u lil dawk li kienu jinsabu fis-solitudni. F'dawn il-mumenti ħassejt li dak li kont qed nagħmel ma' dawn in-nies li ma kontx naf min huma, kont isni qed nagħmlu mal-mulej. Għax hu stess qalilna li dak li qed nagħmlu ma' dawn in-nies inkunu wisna qed nagħmluh miegħu. Enni mulej biex fl-ebda ħin u fl-ebda ċirkostanza ma nagħmel kompromessi li jbeduni mill-imħabba tiegħek.